88% tal-istudenti fih dan l-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS huma sodisfatti bis-sistema ta' tagħlim online. Qalet dan il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-miżuri li qed jieħu l-ITS sabiex jibqa' għaddej bil-ħidma edukattiva tiegħu fid-dawl tal-imxija tal-COVID-19. Intqal ukoll kif wara evalwazzjoni li saret kważi l-istudenti kollha qed isegwu l-lezzjonijiet li qed isiru b'mod virtwali. U l-istħarriġ li kellna fost l-istudenti wara li l-maġġoranza assoluta tal-istudenti huma kuntenti bl-appoġġ li qed isibu imma wkoll bil-mod ta' kif qed jimxu dawn il-lezzjonijiet. Fil-kummenti tagħha ma' dan l-istazzjon, Giulia Farrugia Portelli komplit tispjega kif l-ITS ma stennix li tinqala l-pandemija tal-COVID-19 sabiex jimplementa sistema ta' lezzjonijiet online. Taħna kellna din il-pjattaforma minn sentejn ilu għaliex kellna wkoll ftehim ma' pajjiżi barranin kif aħna nattiraw studenti barranin lejn pajjiżna u allura din aħna sibniha bħala xi ħaġa komda mingħajr ħafna sfidi żejda ta' kif aħna nistgħu naġġornaw. Intant il-kap eżekuttiv tal-ITS, is-Sur Pierre Fenek, spjega kif l-eżamijiet tat-teorija li kellhom isiru f'Ġunju se jkunu assessjati b'mod differenti. Dan fil-waqt li sessjonijiet prattiċi se jsiru f'Settembru li ġej. Is-Sur Fenek spjega wkoll kif l-istudenti kollha ħlief waħda li kienu qed jagħmlu l-prattika tagħhom barra mill-pajjiż ġew ripatrijati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.